Brillanti Dance. Kull nhar ta' ġimgħa fit-8:30 dejjem fuq One. Publiu Sajd magħruf bħala Leon ta' 73 sena minn San Pawl il-Baħar baqa' jinżamm arrestant wara li ġie mixli b'tixrid ta' pornografija ta' tfal. Fil-qorti preseduta mill-Maġistrat Charmaine Gallia huwa wieġeb mhux ħati għall-akkużi miġġuba kontrih. Il-prosekuzzjoni mmexxija mill-ispetturi Joseph Busuttil u Dorien Tabone spjegat kif daħal rapport minn National Crime for Missing and Exploited Children wara li l-imputata legatament xeret 4 filmati pornografiċi ta' minuri. Intqal kif wieħed minn dawn il-filmati saħansitra dider tifla żgħira ħafna qed tiġi stuprata. Il-prosekuzzjoni spjegat kif dan ġie konfermat mis-service provider tiegħu. Fl-awla meta l-akkużat ra l-akkużi li qed jiġi mixli miegħhom huwa beda jrotti slaleb. Id-difiża kontestat l-arrest għaliex l-allegat każ seħħ f'Novembru tas-sena l-oħra u l-imputat seta' jistressa b'ċitazzjoni. Din il-kontestazzjoni ġiet miċħuda mill-qorti. Il-prosekuzzjoni oġġezzjonata t-talba tal-ħelsin mill-arrest kif l-imputat huwa inaffidabbli u l-fedina penali tiegħu turi li ilu jxellef difreħ mal-ġustizzja sa minn meta kien żgħir. Barra minn hekk hemm il-biżgħet tal-tralġ tal-provi kif Sajd inqabad iħassar l-evidenza fil-passat. Intqal li minkejja bosta sentenzi mill-qorti huwa baqa' jagħmel l-istess affarijiet li ġib biex li bihom u qal ukoll li l-midja soċjali hija ħajtu. Id-difiża mexja mill-avukat Franco De Bono argumentat li l-każijiet riċenti tiegħu mhumiex ta' kalibru għoli kif ukoll appellat biex tiġi kkonsidrata l-età tiegħu u l-fatt li għandu l-problemi bil-pressjoni. Issemma wkoll il-fatt li m'hemm l-ebda xhieda pajżana u bekk m'għandux lil min jinfluwenza. It-talba l-ħelsin mill-arrest ġiet mixħuda minħabba biżgħet tal-trax tal-provi. Intant saret ukoll ordni sabiex Sajd ma jingħata l-ebda aċċess għall-internet kif ukoll biex tiġi preservata l-evidenza bl-aqwa mod possibbli. Id-difiża talbet għal divjet fuq l-isem din it-talba ġiet miċħuda għaliex m'hemm ebda relazzjoni mal-minuri għaliex huma barranin.